L-għada li Jean-Pierre Farrugia qal li hemm tobb oħra fil-grupp parlamentari tal-Gvern li għandhom riservi fuq ir-riforma tas-Sahha, tkellem it-tabib Frans Agius li fl-amministrazzjoni preċedenti serva ta' segretarju parlamentari. Frans Agius kien ikkwotat minn ġurnal lokali jgħid li mhux jaqbel ma' wħud mill-proposti fir-riforma l-aktar dwar is-servizzi li l-pazjent se jkollu jħallas għalihom peress li mhux se jibqgħu jingħataw b'xejn. Agius li jikkontesta t-tieni distret bħal Prim Ministru qal li r-riforma fiha affarijiet li jridu jinbidlu. Fil-grupp parlamentari hemm ukoll dwar Stephen Spiteri u Michael Gonzi li jipprattikaw ta' tobba. Anke hu l-Prim Ministru kien esprima riservi fuq ċerti aspetti tar-riforma skont kif kiteb tabib ieħor fuq blog ta' ġurnal lokali. Minn barra tobba hemm ukoll membri parlamentari oħra tal-Gvern li mhux jaqblu mar-riforma. Robert Arrigo diġà qal li għandu riservi. Is-suġġett tar-riforma mistenni jkun inkluż fil-laqgħa tal-grupp parlamentari li se tiddiskuti l-inkwiet intern tal-Gvern u l-Partit Nazzjonalista.